ħankompliva nagħmel minn kollox biex naslu fi ftehim ħalli jkollna President li jixraq lill-poplu Malti. U għawċi hekk kif issa l-għażla hija ta' 2/3 tal-Parlament u mhux ta' min jirbaħ l-elezzjoni. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt l-intervista li saritlu l-ħadd filgħodu fil-Mellieħa fejn kien mistoqsi dwar il-Presidenza li jmiss. Bernard Grech qal li kien jistenna li d-diskussjonijiet jibdew xurilu u mhux jibdew meta l-ħatra tal-Presidenza tinsab biss ftit ġimgħat il-bot iżda fl-istess waqt huwa qal li jinsab sodisfat li fl-aħħar bdew it-taħdidiet. Dan se jkun l-ewwel President li se jintgħażel bil-ħtieġa li jkun hemm bil minn 2/3 tal-membri parlamentari. Fl-2020 tajjeb il-Parlament qabel illi l-għażla issa se tiġi għażla ta' 2/3, mhux għażla ta' gvern wieħed, jew għażla ta' partit wieħed, imma għażla ta' 2 partiti. U dik l-għażla aħna qegħdin nagħmlu minn kollox minn naħa tagħna żgur biex nintraduċuha biex insibu persuna illi fl-opinjoni li tagħna tkun persuna li taqqat, tkun persuna illi tkompli tolli l-istatura tal-President f'pajjiżna u tkompli anka tagħmel it-tibdiliet neċessarji partikolarment dak li suppost huma riformi kostituzzjonali illi kellhom isiru. Bernard Grech saħaq li għalih il-Presidenza mhijiex monopolju tal-politika u insista li l-President li jmiss m'hemmx għalfejn ikun persuna li diġà qiegħed fil-politika. Għalija il-Presidenza mhijiex monopolju tal-politiċi. Mhux għax mhux tajjeb li nażlu politiku, mela le ma jkunx tajjeb illi konna persuna li għandu l-esperjenza politika għaliex f'mumenti delikati trid ukoll l-esperjenza, però irrid nibgħat messaġġ illi il-persuni, l-individwi illi f'dan il-pajjiż jistgħu jagħti kontribut mhux qegħdin fil-politika biss. Imma għandna ħafna nies u allura l-għażla tista' tkun aktar wiesa jekk aħna nħarsu fil-politika u lil-hinn mill-politika. Giulia Falzon għal Net News.